Statistika tal-Eurostat indikat li matul ix-xahar ta' April il-beħ mill-ħwienet madwar l-Unjoni Ewropea naqas b'0.1% meta mqabbel ma' sena qabel. Fost dawn kien hemm tnaqqis f'għaxar pajjiżi fl-Ewropa, fosthom fil-Ġermanja fejn il-konsum naqas b'0.8% waqt li fl-Italja it-tnaqqis kien ta' 1.2%. Bil-maqlub f'Malta kien hemm żieda relatata ta' 2.5%. Filwaqt li madwar l-Ewropa il-livell ta' beħ mill-ħwienet għadu inqas minn dak osservat fl-2021, f'Malta il-livell u 14% akbar, din l-akbar żieda osservata fost il-pajjiżi kollha taż-żona euro. 10 pajjiżi Ewropej mank għadhom irkupraw fil-beħ mill-ħwienet biex laħqu il-livell ta' qabel il-pandemija. Minkejja li l-konsum tal-familji f'pajjiżna qed jiżdied, ċifri tal-Bank Ċentrali wkoll jindikaw li f'April id-depożiti fil-banek lokali qabżu 17.2 biljun euro li jifigura rekord. Dan ifisser li l-familji Maltin u Għawċin irdupjaw l-ammont ta' depożiti bankarji tagħhom fl-aħħar snin. Bl-aħħar sena waħda tirreġistra żieda ta' kważi 610 miljun euro.